Esperti fis-settur tas-saħħa tkellmu fil-programm Pjazza fi Pjazza li Clean dwar it-titjib li sar fis-settur fl-aħħar 4 snin u kellhom diskors pożittiv ukoll għal propost li l-Partit Laburista qed jagħmel għal 5 snin li ġejjin. Il-kardjologu Robert Xwiereb tkellem dwar it-tnaqqis bla preċedent fil-lista ta' stennija għal diversi interventi b'mod notevoli fil-kardjoloġija il-mart tal-qalb. Għax żdiedu l-interventi fl-Star Mater Dei pazjent qed jistenna massimu ta' 8 ġimgħat tal-operazzjonijiet minflok xhur. Għalli Malta diġà resqet għal livell mondjali f'dak li huwa apparatu proċeduri u laqab sodisfazzjoni l-proposta dwar il-mediċini tal-kanċer u l-qalb ikunu b'xejn. Tajdu li dawn mhux ġanna mediċini b'xejn fis-saħħa tal-kura tal-qalb. Risposta iva, ma dejjem joħorġu mediċini ġodda, dejjem joħorġu mediċini aħjar li naqsu dak li ngħiduha mortalità kemm imutu nies u jnaqsu l-bżonn li dak li jkun jidħol l-isptar. Dawn il-mediċini peress li jkunu ġodda b'ħafna riċerka jkunu jqumu ħafna flus li mhux kulħadd ikun jiflaħ joħroġ barra fl-ispiżerija u jixtrihom u bis-saħħa tidil proposta ħajgawdu ħafna nies. Fost il-proposta tal-Partit Laburista hemm sptar għal kura psikjatrika li għamel parti minn Mater Dei u ieħor għall-ommijiet. Il-professur fisser kif wards jew sptarijiet speċjalizzati se jkontribwixxu għal servizz aħjar kif tkellem il-professur Stephen Montfort. Dan irnexxilhom ineħħuh aħseb wara meta aħna ħajillibera x-xaw dawk is-sodod kollha li ħajmorru f'daw l-isptarijiet. Jiena nissapporti ħafna li jinbnew daw l-isptarijiet jekk jista' jkun b'konkos tajjeb. Ma jħux 17 sena biex jimbena. U naħseb li l-servizz li nkun nistgħu nagħtu jkunu ħafna aħjar. Tkellmet ukoll Pauline Cassar de Lorenzo, pazjenta li għaddiet minn esperjenzi marbuta mal-kanċer u meningitis li għalihom ħadet trattamenti barra mixtutna. Qalet b'wiċċa l-qudiem li din is-sena grazzi għal ħidmet dan il-gvern kemm u kemm żewġa li jbagħti b'qalbu frankaw l-iskariġġ u l-qtieħ il-qalb li jieħdu l-kura barra għaliex għandha l-apparat meħtieġ f'Mater Dei. Tħossa ħafna rajt id-differenza kbira issa f'Jannar, x'differenza meta ridna mmorru u issa konna Malta kollha mdawrin miegħu kelli s-sapport tal-familja. Tħanna ħdeh ġifieri l-għada morna d-dar u issa thank God li nsab mhux ħażin. Jiena ili 15 years li kelli l-meningitis u sena qabel kelli kanser ukoll. U qatt ma ħadd xejn, pensjoni ħadd ma kien jemminni li ma nieħux pensjoni. Grazzi għall-Partit Laburista, għall-Gvern Laburista li qed nieħu l-pensjoni.